Laqa ta' madwar 3 sigħat tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista iddiskutiet il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lill-Prim Ministru tal-lilu nnifsu u lill-membri tal-Kabinett tiegħu. Mbagħad tkellimna wkoll dwar il-qbija tax-xogħol tal-Parlament li għandna għal din il-ġimgħa u għall-ġimgħa ta' wara, inkluż ukoll il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni ta' nhar is-Sibt li ġejjin u ddiskutejna il-pożizzjoni li għandna nieħdu waqt dik id-diskussjoni. Qabel il-laqgħa d-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando qal li d-diskors politiku li qed isir bħalissa huwa perikoluż u antidemokratiku. F'dak li der li kien kumment indirizzat lejn iż-żieda li ħadu l-Ministri, Pulicino Orlando jgħid. U ħaġa interessanti li jishom xi wħud li l-kuxjenza tmisshom biss meta nitkellmu fuq id-divorzju. Bil-liġi tad-divorzju tgħaddi mill-ewwel qari bla problemi, illum il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ħass li kellu jaħtar kumitat apposta sabiex jevalwa l-liġi ġdida qabel l-approvazzjoni tat-tieni qari. Dan il-kumitat huwa magħmul minn 5 deputati nazzjonalisti. Il-kumitat se jkun magħmul minn Tonio Borg, Francis Zamidibek, Dolores Cristina, Mario De Marco u Jasmine Miet. Fit-tmiem il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari, id-deputati tal-Gvern ħassewhom skomdi biex jikkommentaw dwar dak li kien diskuss fil-laqgħa. Għadha dejja tajba kalma. Naturalment, dak li jiġi diskuss fil-Grupp Parlamentari ma niddiskutix mal-medja. Għandhom id-dover li jinformaw il-pubbliku b'dak li jsir fil-Parlament kollu.